Il-Partit Demokratiku jinsab bla kap. Dan wara li fuq Facebook Marlin Farrugia ħabbret li reżenjat minn kap mod immedjat anke huwa mistenni li l-kap il-ġdid jinħatar f'Ottubru. Dan ifisser li nħoloq vojt u għal-kontrarju tal-Partit Nazzjonalista li għandu kap caretaker, il-Partit Demokratiku jinsab bla kap. Għal-kariga ta' kap tal-Partit Demokratiku sa issa ħabbar li se jkontesta Anthony Buttigieg li aktar qabel kien irreżenja minn viċi kap tal-partit wara li ma qabilx ma' Marlin Farrugia li kienet qed tittella u tniżżel tikkontestax l-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan għax fi kliem Marlin Farrugia l-4 kontestanti għal kap nazzjonalista huma non-starters. Intant fl-elezzjoni għal kap kien interessat is-sieħeb ta' Marlin Farrugia. Godfrey Farrugia li għal-bidu ħalla l-bib miftuħ għall-ola kariga tal-Partit Demokratiku iżda wara li Buttigieg qal li jekk dan jikkontesta jkun qed jagħmel dis-servizz, Farrugia ċeda l-armi. Marlin Farrugia tirreżenja minn kap jidher li xorta se tibqa' involuta hekk kif stqarret li biex wieħed ikun eliġibbli li jagħżel il-kamp tal-Partit Demokratiku irid ikun mar tal-inqas żewġ get-togethers li torganizza hi f'waħda mill-proprjetajiet tagħha.